Il-medja indipendenti kompli tesponi d-double standards tal-kap tal-oppożizzjoni Bernard Grech u l-partit li jmexxi. Parti mill-editorial tal-Malta Today kienet dedikata għas-saga ta' David Take u kif il-Partit Nazzjonalista qed juri l-ipokresija politika għaliex meta joħroġ skandlu fil-konfront tiegħu jattakka lill-medja. Fil-fatt l-editur tal-Malta Today innota li wara li Take inqabad li ma ħallas qrib il-miljun euro f'vat dovuta lill-istat fetaħ libel kontra One News. Il-libel li firmat mill-avukat ta' Take Andrew Borg Cardona magħruf bħala l-Boċċa wasal għand il-Kamra tal-Aħbarijiet propjament ftit jiem ilu u ddaħħal l-għada li Take der irrabjat mal-medja barra l-Parlament. Huwa ironiku ħafna li l-partit li jsemmi l-protezzjoni tal-ġurnalisti imbagħad għandu deputat li rreżenja u li beda jilmenta għal min informa l-medja bin-nuqqasijiet fiskali tiegħu kiteb l-editur tal-Malta Today. Fil-fatt it-tnejn quddiem il-ġurnalisti Take li Bernard Grech baqa' jiddefendih sa anke wara li ħarġu aktar stejjer dwaru u rid jevita riżenja min-naħa tiegħu bilkemm ma rridx jgħid li huwa vittma għax inkixef li ma ħallax il-vat dovuta. Dipartiment ta' Gvern qed joħroġ informazzjoni fuq individwu, f'dal każ membru tal-oppożizzjoni, biex issir ħsara fuq dak l-individwu. Skontok inti l-vittma f'dan kollu. Intqal kif il-Partit Nazzjonalista ma qalx li Take jieqaf jattakka lill-medja li ġustament kixfitlu għawwaru, bil-gazzetta tinnota li Take kien inqabad ma' ħadd ieħor meta kien għamel il-programm fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista. Ir-riżenja tiegħu għandha ssir bl-integrità u mhux bis-supervja u r-rabja lejn il-ġurnalisti. Dik ukoll hija kwestjoni ta' nuqqas ta' kredibilità, temm jgħid l-editur tal-Malta Today. Dan quddiem dak li propju żvela One News li kien l-istazzjon li sigħat qabel irrapporta li Take kien se jirreżenja mill-Parlament. Take fil-fatt irreżenja anke jekk Bernard Grech dejjem aċċetta l-pożizzjoni ta' Take u kien lest jakkomodah billi sostna li kien kuntent bis-sospensjoni finta. Madankollu kien impressjoni ma taqta' xejn u Take kellu jċedi anke jekk baqa' bl-appoġġ tal-kap. Fost oħrajn in-nies qrib l-ex-kap Adrian Delija sabtu saqajhom internament u qalu li wara l-mod kif kien smaddelija l-inqas li pretendew kien li Take iwarrab. Din il-ġimgħa huma sostnew li jekk ma jiġix hekk kien se jkun hemm il-konsegwenzi. Fl-istess ħin kienu jafu li meta tgħaddi tagħhom ikunu taw daqqa lil Bernard Grech li wkoll għamel snin ma jaħallax sit-taxxa qabel daħal fil-politika u nkixef mill-medja. Fil-fatt il-gazzetta kulħadd innutat li Bernard Grech baqa' ostaġġ tas-sitwazzjoni u ma kellux triq oħra li jibqa' jiddefendi lil Take għax bħalu kellu nuqqasijiet fiskali. Fl-editorjal fit-tassida ta' Take, l-editur tal-kulħadd innota kif il-partit ta' Bernard Grech għax-xaqa meta rringrazzja lil David Take u issa l-poplu jaġel l-inkonsistenzi li sarfet it-tmexxija ta' Bernard Grech fl-aħħar kważi sena u nofs.